Il-kriżi ta' instabilità fil-gvern hija biss riżultat ta' sistema GonZPN li qed titfixkel f'saqja stess. Waqt il-programm dissett il-mexxej Laburista Joseph Muscat irrefera għal mozzjonijiet li resqet l-Oppożizzjoni matul din il-leġislatura. Qal illi l-għan tal-Oppożizzjoni huwa li f'pajjiżna tiddaħħal kultura ta' responsabilità bl-istess mod kif ħaddiem jerfa' responsabilità jekk jasal tard tax-xogħol. Irridu nitfaw sinjal ta' responsabilità minn fuq net. Jekk ta' fuq net mhux ħajerfaw responsabilità, ma nistgħux nippretendu mbagħad illi fil-pajjiż ħandaħlu dil-kultura. Joseph Muscat qal li l-problemi fil-gvern huma tort l-istil ta' tmexxija ta' GonZPN. Il-problema mhijiex De Bono jew Pullicino Orlando, il-problema hija l-istil ta' tmexxija ta' GonZPN. Dak iż-żmien f'Novembru, f'Jannar, illum għadni nara l-istess problema. Għaliex, għax l-istil ta' tmexxija tal-Prim Ministru mhux qed jinbidel. Il-mexxej Laburista qal li huwa evidenti li l-kriżi fejn is-sistema GonZPN ser tkompli tiddomina. L-instabilità ħad tkompli. Jiġifieri, u tgħidli għaliex għax għandi xi crystal ball lex hemm minn dan, ngħidlek hekk għaliex il-Prim Ministru qiegħed jipprova jagħti soluzzjoni li diġà falliet. U allura huwa ovvju ħlief għal GonZPN innifsu forsi, jekk ma jridx jitħak bih innifsu, illi ħajerġa' jkollna iktar kriżijiet politiċi. Fil-waqt li qal il-Partit Laburista huwa maqut iktar minn qatt qabel, Joseph Muscat żied li gvern ġdid mhux se jiffaċċja sitwazzjoni ta' kriżi illi qed jispikkaw illum għaliex bil-kunċett ta' moviment se jaċċetta ħsibijiet differenti illi huma marbutin fil-prinċipju tal-interess nazzjonali. Jien naħseb li GonZPN qed jfalli għax qed jmexxi partit bl-idea ta' klikka tal-bieraħ. Fl-idea ta' moviment irid jkun hemm idejat differenti li jikkonverġu fuq id-direzzjoni. Li ma ġara xejn billi persuni jitkellmu b'mod parallel imma l-aqwa li għandek id-direzzjoni l-istess. U dik hija l-idea l-kunċett ta' moviment li aħna rridu nsettqu u għalhekk ninsab komdu f'din is-sitwazzjoni u għalhekk m'għandniex kriżijiet interni li għandu GonZPN u għalhekk jekk jiġi fdat bil-fiduċja gvern ġdid ma jiffaċċjax dawn il-pożizzjonijiet ta' kriżi. Joseph Muscat qal li l-ġenerazzjonijiet tal-lum iridu stil ta' tmexxija li tħallihom isemmu leħinhom għal ġid ta' pajjiżhom.